Art li minn fuq għal snin sħaħ waslet l-enerġija lil pajjiż illum inbidlet f'żona miftuħa l pubbliku mimlija ħajja, hekk kif il-post li fih kien hemm il-Power Station tal-Marsa laqa lin-nies għal Open Day organizzata mill-Korporazzjoni Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Dan kif il-kuntest li dan l-ispazju industrijali se jkun qed jingħata ħajja ġdida bil-viżjoni ta' riġenerazzjoni mnedija ftit tal-ġimgħat ilu. Festa pubblika f'temp mill-isbaħ dawk li attendew setgħu jesperjenzaw kemm dan is-sit kien estensiv u importanti u jifmu koll il-potenzjal tiegħu għal-futur. F'daħla kien hemm tenda li fiha kienet jintwera filmat li juri kif se tiżviluppa l-ewwel fażi tal-proġett. Segwit opportunità unika l min attenda għaliex għall-ewwel darba il-mina tal-Enemalta kienet miftuħa għall-pubbliku. Din ta' warajja hija waħda mit-turbini li nżammew hawnhekk biex juru l-istorja ta' dak li kienet il-Power Station ta' taħt l-art fil-Marsa magħrufa ma' ħafna bħala Lay Station. Sakemm konna hawnhekk stajna ninnutaw u nosservaw l-interess tan-nies illi kellhom l-opportunità li jitlu hawnhekk u anke għalina kienet esperjenza mill-isbaħ illi stajna nifhmu dak illi sawwar l-istorja hawnhekk fil-Marsa. Ninsab meraviljata x'aqs kont naf li kien hawn daw it-tunnels fejn kien hawn kif qalu li il-Power Station taħt l-art u sabiħ ħafna li tarom. Esperjenza sabiħa l-ewwel xogħol tara dak ix-xogħol minqux fil-blat. Apparti minn hekk kont naħdem hawn u hemmhekk qatt ma dħalt. Esperjenza sabiħa u rajna l-Power Station l-antika bl-apparat antik u kollox taħt il-blat. Fejn jitlu it-tfal l-esperjenza bdiet mal-wasla tagħhom fejn ingħataw passaport biex jimlewh bit-timbri skont l-esperjenzi li jlestu. Fost l-attivitajiet immirati għat-tfal li kollha saru fil-kuntest tal-istorja tal-Marsa u tal-Port il-Kbir kien hemm logħob marbut mal-faham, esperjenzi ta' realtà virtwali u attivitajiet dwar il-bini tad-dajjes u l-istorja tal-gwerra. Kienna wheelbarrow u kienna nitfaw il-ġebel ġo fih. Waslu ksenna ħal-ora mbagħad nerġgħu naqbdu ftit ieħor nitfaw lura. Mbagħad morna il-fishing game li taqbad il-ħut u mbagħad morna il-Grand Harbor quiz li fuq kif ġara f'Malta. Tajt risposti inti? Iva. Morna nistadu u piġġejna dajsa. U issa x'ħatamel? Ħammorru l-Power Station. L-Open Day servet mhux biss bħala attività l-familja kollha iżda wkoll pass ieħor biex il-pubbliku jifhem u jinvolvi ruħu fil-viżjoni futura għal dan is-sit storiku li mistenni jinbidel f'żona riġenerata u aċċessibbli għal kulħadd.